Mela, il-lejla tajba jiena Adrian Grima mill-Dipartiment tal-Malti fl-Università. Nilqakom għal din it-taħdita ta' Martina Tabone, aħna ċitati daqsa illi se tkellimna fuq din it-tema li ħadmet fuq għal sena sħiħa. Jiena preparajt prezentazzjoni qasira biex speċi npoġġu din it-taħdita ta' Martina fil-kontest tagħha. Mela din it-taħdita ta' Martina Tabone jisimha bejn devozzjoni u pika it-taqbilit tal-festa f'Ħażebbuġ. U din kienet it-tema insomma tat-teżi tagħha illi ppreżentat is-sena l-oħra lid-Dipartiment tal-Malti. Il-titlu ta' dik it-teżi jiftaf kif qed taraw huwa biex ngħidlek iż-żewġ partijiet tat-titlu maqlubin. Oriġinarjament it-teżi tagħha kienet qed tagħti din l-attenzjoni li taqbilit tal-festi u mbagħad eventwalment matul ir-riċerka tagħha Martina ħasset iħtieġa li tiffoka iżjed fuq l-aspetti speċi ta' devozzjoni speċjali tal-pika f'din l-analiżi tagħha. It-teżi tagħha m'għandniex ngħidu ntlaqat tajjeb ħafna u hija xhieda tar-riċerka imprezzabbli li qed jagħmlu ħafna studenti tal-Malti llum gradwati fid-dipartiment. Bir-riċerka tagħhom qed jaġġornaw l-istudji dwar qatt ta' oqsma tal-lingwa tal-letteratura u anki oqsma relatati magħhom bħal tat-tradizzjoni orali. Ix-xogħol ta' ġbir u analiżi li għamlet Martina huwa xhieda wkoll ta' l-interdixxiplinarjetà tal-istudji tal-lingwa u tal-letteratura Maltija. Aħna ma naħdmux biss bl-għodod biex ngħidlek li tagħtina t-tradizzjoni tal-istudju tal-Malti, imma nisselfu wkoll u naħdmu wkoll bl-għodod ta' dixxiplini oħrajn. Fosthom l-istorja u l-antropoloġija bħalma għamlet Martina. Wieħed mill-eżaminaturi tagħha li huwa preżenti magħna llum huwa parti wkoll mit-tim tat tradizzjoni orali huwa l-antropologu Michael Deguara pereżempju, waqt li kkonsultat ukoll ma' Dr. Alex Vella Gregory li huwa kompożitur u studjuż tal-mużika. Fil-fatt din it-taħdita ta' Martina rridu narawha fil-kuntest ta' riċerka oħra li qed issir fil-qasam tat-taqbil tal-festi minn Alex Vella Gregory. U Alex Vella Gregory stess is-Sibt 6 ta' Diċembru tas-sena li għaddiet, flimkien ma' 3 riċerkaturi oħrajn Marita Kassar, Jake De Battista u Janika Xkembri Fava li hija l-koordinatriċi amministrattiva tal-proġett. Għamlu taħdita li kienet mifruxa sew bit-tema minn fuq l-ispalla taqbil fil-festi u din it-taħdita issa tistgħu issibuha diġà fuq YouTube u tistgħu tikkonsultawha. It-taħdita ta' Martina trid titqiegħed fil-kuntest tal-ħarsa ġenerali li kienu taw l-4 kelliema f'dik it-taħdita li saret f'Diċembru li għadda. Wieħed mill-iskopijiet tal-proġett tat-tradizzjoni orali huwa li jagħti viżibilità lil dan il-qasam tat-tradizzjoni orali u li joffri spazju biex riċerkaturi mill-università u minn barra l-università jippreżentaw x-xogħol tagħhom u jiddiskutuh ma' udjenza interessata li ħafna drabi tkun ukoll udjenza informata u tista' tgħin bil-kontribut tagħha fl-istudju li jkun qed isir. Ngħidu aħna Dr. Alex Vella Gregory kien kien tat-taħdita li diġà kellu f'idejh kważi 1100 taqbila tal-festi u din il-ġabra tiegħu qed tkompli. Dan il-ġbir tiegħu ta' riċerkaturi oħrajn qed ikompli. Proprju minħabba l-firxa kbira ta' taqbil li ppreżenta Alex, it-tqassim tiegħu huwa iktar wiesa' minn ta' Martina. Pereżempju,
semma dakinhar it-taqbiliet li jieħdu l-forma ta' riklam jew ta' tarif dwar li modi. Għaliex għax hu naturalment kienet u flimkien mal-kollegi tiegħu kienet iħares lejn biex ngħidlek it-taqbil fil-festi ta' Malta u Għawdex kollha. Isemmi wkoll il-waqtiet u l-postijiet li fihom isir it-taqbil fil-festi differenti madwar Malta. It-taqbil la jsir fi kwalunkwe ħin u lanqas ma jsir kullum kien. U biex ngħidlek kull festa għandha ir-ritwali kultant differenti tagħha. Interessanti wkoll li fin-naħa ta' fuq ta' Malta u f'Għawdex it-taqbil tal-festi ma tantx huwa mifrux minn dak li qed isibu dawn ir-riċerkaturi. It-taħdita tal-lum tħares l-aktar lejn it-tliet festi ta' Żebbuġ fejn it-taqbil jidher li għandu storja twila. Martina se titkellem l-aktar fuq il-festa li taf l-iżjed u li għandha sehem fl-organizzazzjoni tagħha u għalhekk għandha l-aħjar kuntatti. Dan l-aċċess nistgħu ngħidulu il-privileġġjat ta' riċerkaturi li jkunu wkoll dilettanti tal-festa li jkunu qegħdin janalizzaw, irrefera li dan l-aċċess privileġġjat irrefera li Jake De Battista fil-intervent tiegħu fit-taħdita ta' Diċembru. Minn banda Martina hija dilettanta li tidħol bruħa u ġisimha speċi fil-festa. U mill-banda l-oħra hija wkoll osservatriċi issa bħala l-akkademika li tħares lejn il-festa minn ċerta distanza u kultant titbissem lejn id-devozzjoni li sikwiet tissawwar f'Pika. Hija taħdem fuq it-taqbil tal-festi realizzat kemm il-Pika hija ċentrali fid-dinamika kollha tal-festa, kemm fil-jiem tal-festa kif ukoll matul is-sena kollha. U dan wassala biex tagħti prominenza lil Pika fit-tfassil tat-teżi tagħha u fit-titlu. Il-Pika toħodna wkoll lura lejn ix-xogħol ta' Jeremy Bossevin, dak li aktar x'kiteb l-aktar xogħol antropoloġiku influenti fuq il-Gżejjer Maltin. Il-Pika tajt Martina hija n-nar tal-festa. Għalija din hija metafora verament fuqta. Mingħajr il-Pika m'hemmx festa. Imma allura l-isqalli li jqimu l-istess patrun kif jagħmlu devozzjoni biss, devozzjoni mingħajr Pika? Dik x'festa hi. U kif ħosom il-Filippini meta jmorru sqallija l-festa ta' San Filippo ta' Ġira. F'Malta il-kelma hija importanti fil-festa, kull tip ta' kelma, u fis-sqallija fuq hekk tistgħu tistaqsu lil Martina meta tlest il-preżentazzjoni jew taraw it-teżi tagħha li fiha qiegħed tiddiskuti anki il-żjarat li għamlu il-Filippini direttanti tal-festa ta' San Filip fi sqallija. Nfakkarkom li t-teżi sabiħa ta' Martina Tabone tinsab fuq is-sit tal-Librerija tal-Università ta' Malta, dawk li jixtiequ jaraw it-taħdita ta' Alex Vella Gregory, Marita Kassar, Jake De Battista u Janika Xkembri Fava jistgħu imorru fuq l-istazzjon tal-YouTube Malti-MT u jfittxu it-titlu diversi kontributuri minn fuq l-ispalla it-taqbil fil-festi. U dak huwa l-logo hemmhekk, logo li se nerġa' nirreferi għalih issa fl-aħħar tal-preżentazzjoni qasira tiegħi. Nhar il-ġimgħa proprju ta' din il-ġimgħa, nhar il-ġimgħa fis-sitta, se ngħidu b'mod virtwali dan il-portal ta' riċerka tad-Dipartiment tal-Malti tal-Università Malti.mt li qed jaħdem ta' fuq il-kap tad-Dipartiment tagħna, Dr. Michael Spanjol, blajnuna ta' ħafna nies. Il-proġett ta' tradizzjoni orali u kull taħdita li qed issir fosthom din ta' Martina Tabone se jkunu parti minn Malti.mt. Brieħed riċerkaturi bravi bħal Martina Tabone, ir-riċerka tkompli. Awguri lil Martina u grazzi tal-ħidma tiegħek, Martina. Grazzi wkoll mela ħanamel share tal-preżentazzjoni tiegħi. Mela.
Mela, il-lejla tajba lil kulħadd. Grazzi l-ewwel lid-Dipartiment tal-Malti li tani din l-opportunità li nagħmel it-taħdita l-lejla u grazzi lill Professur Grima li kien it-tutur tiegħi u għenni ħafna biex nagħmel din ir-riċerka. Nilqakom għal din it-taħdita u nittama li toġobkom. Mela, bħalma tkellem diġà Professur Grima, ħankun qed nitkellem fuq it-taqbiliet tal-festi l-iktar ta' ħażebbuġ. U nerġa' ħanagħti enfasi lill-festa ta' San Filip. Issa, sabiex intikom daqsxejn idea kif wasalt biex nagħmel dan is-suġġett tat-teżi. Mela jiena trabbejt familja akkanita ħafna tal-festi, minn mindu kont żgħira kont nifrekwenta l-gażin, u allura meta l-letturi qalulna biex nagħmlu teżi fuq suġġett li ħajkun għal qalbna, mill-ewwel ġietni l-idea li nagħmel xi ħaġa relatata mal-festa. Ħabat tajjeb ukoll għaliex riċerka fuq it-taqbiliet tal-festi ftit li xejn kien hawn, u allura bit-teżi tiegħi imlejt xi ftit mill-vojt li kien hawn f'dan il-qasam ta' tradizzjoni orali. Issa kif semma wkoll Professur Grima, bħalissa hemm proġett għaddej minn Dr. Alex Vella Gregory fost kontributuri oħrajn fejn qed jiġbru it-taqbiliet ta' madwar Malta u Għawdex tal-festi. U madwar xarejn ilu saret taħdita fuqhom dawn it-taqbiliet. Issa l-lejla il-taħdita tiegħi ħatkun xejn iqsar minn tagħhom u b'differenza li ħankun qed niffoka fuq ħażebbuġ. Issa, għal min ma jafx, ħażebbuġ niċċelebraw żewġ festi ta' San Filip u ta' San Giuseppe u jiċċelebrawhom tliet gażini. Il-gażin t'isfel u l-gażin ta' fuq jiċċelebraw il-festa ta' San Filip u l-gażin ta' San Giuseppe magħruf bħala tal-Ajkla jew tal-Blu s'intendi jiċċelebra l-festa ta' San Giuseppe. Qed ngħidilkom dan ħalli matul it-taħdita ħankun qed nagħmel referenza kontinwament għalihom u tkunu tafu għallim festa u għallim gażin nkun qed nirreferi. Mela. Din hija kif ħadkun imqasma l-lejla t-taħdita. L-ewwel ħanagħti ftit introduzzjoni fejn ħanejt x'inhi taqbila, imbagħad ħanaddi għall metodoloġija u ħanispjega l-proċess li bih ġbart it-taqbiliet. Imbagħad ħanifoka l-iktar fuq it-taqbiliet innifishom, fuq it-tipi differenti, fuq it-temiet tagħhom, fuq it-tekniki u ħanagħti importanza wkoll lill-pika. Imbagħad lejn l-aħħar tat-taħdita ħanatkellem fuq aspetti ieħor importanti marbut mat-taqbiliet li huwa l-ġestwalità. U mbagħad fl-aħħar ħanagħlaq billi nitkellem ftit fuq it-tradizzjoni orali u x'sem għandhom it-taqbiliet f'dan il-qasam. Mela x'inhi taqbila? Mela taqbila hija forma ta' letteratura orali li tkun tinkludi għodod mnemoniċi u xeħta repetittiva sabiex il-poplu jibqa' jiftakarhom u bekk jiġġeddu minn ġenerazzjoni għal oħra. Ġeneralment tkun kwartina ristrofa b'4 versi u jkollha tkun tirrima. Issa Dougal f'wieħed mill-artikli tiegħu jirreferi għat-taqbiliet tal-festi bħala għanijiet niggiesa għaliex permezz tagħhom il-partitarji tal-gażini jinku u jimxu lill-partitarji tal-gażin ieħor jew ikunu fl-istess raħal il-gażin l-oħra jew inkella tar-raħal ġar tagħhom. Issa, u jitkellem ukoll fuq it-taqbiliet folkloristiċi u jsejħilhom għana bla mużika u forma ta' rakkont li drabi kien jintqal bil-kantalina u dawn id-diskrizzjonijiet li tal-taqbiliet folkloristiċi jgħoddu wkoll għat-taqbiliet tal-festi. Issa, huwa importanti li nżid ukoll li dawn it-taqbiliet ma nħolqu bl-ebda skop li jkunu letterari u ma nħolqu minn nies dilettanti li l-għan tagħhom kien li esprimi l-imħabba tagħhom lejn il-festa u li jgħajru u jmaqdru l-partitarji tagħhom. U għalhekk ħafna mit-taqbiliet m'għandhomx it-tekniki li niltaqgħu magħhom f'poeżiji stabbiliti. Issa. Il-climax tat-taqbila dejjem jintlaħaq fl-aħħar vers permezz ta' messaġġ niggiezi jew ġieli anke xi tgħajjira diretta. Pereżempju f'dawn iż-żewġ taqbiliet, meta Ġunju jibda joqrob ġewwa fina jaqbad furur, tixel f'qalbna dik il-ħuġġieġa għal Filippu u l-Patrun. F'din it-taqbila pereżempju l-climax kif qedtilkom intlaħaq fl-aħħar vers
u qed tiffoka fuq il-fatt li San Philip huwa l-patrun taż-żebbuġin. Fl-oħra, isem il-patrun inġibu u b'dan aħna ferm gburin. Mhux fir-raħal imma f'Malta l-ewwel banda magħrufin l-istess il-climax intlaħaq fl-aħħar vers u qed jiffukaw fuq il-fatt li f'dan il-każ din it-taqbila jagħmel Gażin t'isfel li huma jgħidu li huma l-ewwel banda. Issa, ħafna minnhom dawn it-taqbiliet jingħadu waqt il-ħruġ jew id-dħul tal-istatwa mill-Knisja u waqt il-marġ li jseħħu matul il-ġimgħa tal-festa fil-ftit minuti pawża li jkun hemm bejn marġ u ieħor. Issa f'dawk il-ftit minuti fejn il-bandisti jkunu qed jistrieħu, xi partitarju jew xi membru tal-Gażin li ħafna drabi ikun raġel jittella fuq l-ispalla ta' membru jew tnejn oħra li jkunu mal-marġ u jitla jqabbel. Issa, ġeneralment, meta t-taqbila tkun popolari mal-maġġoranza tal-udjenza li jkun hemm tal-marċ, l-aħħar vers ma jingħadx biss mir-raġel tal-ispalla mill-qabbil biss, imma ikun hemm il-bqija tan-nies fil-marċ ikomplu miegħu. U dan joħloq element qawwi ta' għaqda bejn il-partitarji. Xi drabi jkun fadal ħin għal taqbil oħra, imma mbagħad malli tistema' d-daqqa tal-katuba ikun sinjal li waslet il-pawża waslet fit-tmiema u l-banda ħaddoq marċ ieħor. Issa biex tifhmu aħjar kif jingħadu dawn it-taqbiliet bħas-żebbuġ u tifhmu aktar x'qiegħda ngħid u x'ħankun iktar qiegħda ngħid matul it-taħdita, ħanurikom żewġ filmati tan-nies iqablu fil-marċ. L-ewwel wieħed huwa maħud fil-marċ tal-Gażin t'isfel ta' San Philip u t-tieni wieħed li ħanurikom huwa mill-Gażin ta' San Giuseppe. Mela. Kemm ilhom dawn it-taqbiliet? Mela, din it-tradizzjoni ilha preżenti fl-ibliet u fl-irħula żmien twil, imma ma nafux eżatt kemm. Dougal jikteb li t-taqbiliet ilhom jeżistu minn qabel it-tieni Gwerra Dinjija. U dan saħħaħtu b'taqbila li sibt fl-arkivju tal-Gażin li ħolqu żebbuġin mal-wasla tal-istatwa ta' San Philip. U allura ittina x'tifhmu li din inħolqot fis-sena 1861 meta ġiet l-istatwa ħaż-żebbuġ. Dak Filippu ġie minn Ruma min kien jemmen li se jarah ħaduh fil-Knisja tal-Anġli imxi mmorru ħanarawh. Issa, kif jinħolqu dawn it-taqbiliet? Mela, l-iktar metodu popolari fost il-partitarji tal-Gażin t'isfel biex joħolqu t-taqbiliet u li jgħażlu s-suġġett u jiktbu t-taqbil bil-lest mid-dar sabiex ikunu preparati għal ġranet tal-marċ. Dan il-metodu li jintuża anke minn partitarji ta' festi oħrajn, pereżempju ż-Żurriqin, iwassal għas-serħan tal-moħħ għaliex inaqqas ir-riskju li waqt li jkunu quddiem pjazza nies ma jkunux jistgħu jaħsbu f'taqbila tajba. Issa, minkejja dawn il-preparamenti, il-kidba fiha nnifisha ma tuħux ħafna ħin għax inti tkun ġo fik li taf tqabbel u la jkunu jafu s-suġġett it-taqbila tiġi b'mod naturali. Drabi oħra ġili jkun hemm drabi fejn meta jasal il-marċ ikun hemm xi wieħed jew tnejn jivvintaw taqbila dak il-ħin u jitilgħu iqabbluha b'ġiex minuti wara. Mela. Issa, it-taqbiliet bdejt niġbarhom f'Lulju għaliex kien iż-żmien opportun. Il-festa kienet għaddiet ta' San Philip u l-partitarji kellhom iktar ċans kellhom iktar ħin liberu biex jgħinuni. Issa fil-festa tagħna hemm raġel li huwa magħruf għat-taqbiliet jismu Jonathan Aġus, magħruf bħala l-Irżnell, u naturalment l-ewwel persuna li kkuntattjajt kien hu.
b'xorti tajba u kien żamm djarju b'bat ta' taqbiliet li kien ivvintaw matul is-snin u għaddi lill-lista tiegħu u għenni ħafna. Barra minn hekk staqsejt lil diversi partitarji oħra fosthom il-missieri tiegħi partitarji tal-kummissjonijiet kollha li jiffrekwentaw il-każini u kulħadd tani xi taqbila jew tnejn milli kien li jaf. Għat-taqbiliet l-oħra għat-taqbiliet taż-żewġ każini l-oħra staqsejt il-partitarji tagħhom. U użajt ukoll il-mezzi soċjali. Fuq Facebook hemm diversi gruppi taż-żewġin u staqsejt hemmhekk biex min jaf xi taqbila jgħaddili. Bil-mod il-mod mbagħad jew permezz tal-kitba jew permezz tar-recordings irnexxieli naqgħad lista b'numru ta' taqbiliet li stajt nanalizza. Però xtaqt ukoll li niġbor taqbiliet li huma aktar antiki li kont ġbart fil-bidu mingħand il-membri semmejt il-komissa kienu moderni, ġifieri jinqishom moderni x'kienu ta' dan is-seklu. U xtaqt iktar forsi xi taqbiliet minn tas-seklu li ieħor forsi ta' 20 sena ilu, 30 sena ilu, 50 sena ilu. U għal dawn kont immur il-gazin u nirrekordi lill-partitarji anzjani jew inkella lill-partitarji li jiftakru taqbiliet li kienu jgħidu pereżempju il-ġenituri tagħhom u li issa m'għadhomx jingħadu. Ħarist ukoll lejn ktieb li kien ippubblika l-gazin xi ftit snin ilu li kien jinkludi taqbiliet antiki u spjegazzjoni għala dawn it-taqbiliet inħolqu. U rajt ukoll it-teżi ta' Dr. Mariella Tart li hija l-President tal-Gazin ta' fuq li kienet kitbet teżi fuq il-Festa ta' San Filip u kien hemm xi ftit taqbiliet antiki. Barra minn hekk fittixtu ukoll fl-arkivju fejn sib dik it-taqbila li urietkom l-ewwel tal-istatwa ta' San Filip. Mela issa ħansemmalkom recording li għandi ta' taqbiliet antiki minn partitarju li jiftakar lil ommu tgħid dawn it-taqbiliet li issa m'għadhomx jingħadu. Wassalta mhux ta' Buċċa, San Ġusepp qatt ma jsir parroċċa. Jax mura tagħna missilla tiekel kejku gallettini biex lejlet il-festa fil-pjazza noqogħdu nkeċċu n-nies Ġuseppini. Aħna tful minn ta' Filippu, minn ma jżomx magħna jerġa' jibdielu. Viva dejjem mistilla tagħna u tal-għajk la sarjelu. Issa ma' dawn fit-teżi inkludejt taqbiliet oħra li jingħadu barra mir-raħal ħalli nkun nista' nara jekk hemm xi xebħ jew differenzi bejn it-taqbiliet fl-irħula differenti. Għal dawn staqsejt lil sħabi l-familji tagħhom li huma kaniti ta' festi oħrajn, intervistajt lil Dr. Villa Gregory li għaddili numru kbir ta' taqbiliet, kif ukoll lil Martina Ferrendo li hija studenta tal-Malti bħali u hija segretarja tal-Gazin tal-Madonna ta' Ġielju fl-Imqabba. Wassalta mhux ta' Buċċa. Issa. It-tipi differenti ta' taqbiliet. Mela, it-taqbiliet tal-festa jinqasmu f'żewġ kategoriji. L-ewwel kategorija tinkludi dawk li jingħadu quddiem il-vara tal-patrun waqt li jkun dieħel jew ħiereġ mill-Knisja fil-bidu u tmiem tal-ġimgħa tal-festa. It-tieni kategorija tiġbor it-taqbiliet li jingħadu fil-folla tal-Marċ fost il-ġimgħa jew nhar ta' Ħadd. Issa f'ċerti l-ħula jew bliet hemm preżenti jgħidu dawn iż-żewġ kategoriji. Imma imbagħad hemm postijiet oħra li jqabblu minn kategorija waħda biss. Pereżempju bħal-Żebbuġ id-drawwa hija aktar li nqabblu fil-Marċ. Imma pereżempju fil-Festi tal-Belt iqabblu biss quddiem il-Knisja quddiem il-vara. Mela. It-taqbiliet ta' quddiem il-vara ma tantx jistgħu jvarjaw fit-tema għaliex huma taqbiliet ta' tifħir il-patrun ta' devozzjoni tar-raħal tagħhom. Pereżempju din it-taqbila jagħmel festa tas-Surriq ta' Santa Katarina, Islim għaliko Katarina, aħna wliedek inħobbuk. Inti għandek għal xiex tħobbna għax aħna lilek ma nofendux. Permezz dawn it-taqbiliet juru d-devozzjoni tagħhom. Bla dubju l-ikbar varjetà ta' temi issiba fit-taqbiliet li jingħadu fil-Marċ li jippermettu lil partitarji jitkellmu dwar suġġetti differenti. Issa, meta ġbart it-taqbiliet u bdejt analizzhom, din il-kategorija tat-taqbiliet ta' matul il-Marċ ġifieri, samthom f'erba' kategoriji oħra. Ta' tifħir li jfaħru lil patrun li huma l-istess bħal dawk
ta' qudiem il-vara ta' ftaħir fejn il-partitarji jiftaħru bix-xogħol tagħhom li jkunu għamlu matul sena sħiħa ta' tmaqdir meta imaqdru il-partitarji rivali u mbagħad hemm tip ieħor li jiġbor il-ftaħir u tmaqdir flimkien. Ġeneralment l-ewwel żewġ versi jkunu ifaħru u mbagħad l-aħħar tnejn il-climax imaqdru. Issa. It-temi baqgħu l-istess għal ta' żmien, ġifieri dawn it-temi jinsabu kemm fit-taqbiliet l-antiki u kemm fit-taqbiliet moderni. Issa, dawn it-temi huma dwar is-sezzjonijiet differenti kollha tal-festa għandek il-banda, n-nar, l-armar, l-iktar popolari, u drabi oħra t-taqbiliet ikunu fuq il-patrun jew inkella fuq xi kwistjoni ta' rivalità. Issa, hemm taqbiliet li jiġġeddu minn sena għal oħra. Għalhekk dawn ikunu pjuttost ġenerali, eżempju ftaħir bl-isbuħija tan-nar u l-armar jew tifħir il-patrun. Temi li tista' tqabbel dwarhom kull sena. Pereżempju din, bħal kull żebbuġġi den ta' ismek hawn quddiemek jien mixħud. Filippin kont u Filippin għadni, Filippin irid immut. Pereżempju f'din hemm l-insistenza li l-partitarji kienu ħajjibqgħu u jridu jmutu Filippini. Hija taqbila ġenerali u għalhekk tista' tingħad kull sena. Taqbila simili ta' din jgħiduha il-Kasin ta' San Giuseppe, għajkla kont u għajkla nibqa' għajkla sa mammut. Biex narikom kemm jien għajkla ma rridx stilel mat-tabut. Issa f'din eżempju minn barra li jesprimu l-lealtà tagħhom lejn il-Gazin, fl-aħħar jagħmlu referenza għal Gazin t'isfel fejn minkejja jgħidu li ma jridux stilel mat-tabut għaliex il-Gazin t'isfel huwa magħruf bħala tal-istilla. Issa, taqbiliet oħra jistgħu jitqablu fi kwalinkwa sena u ma dawk li fihom il-partitarji tal-Gazin t'isfel jiftaħru bil-pożizzjoni ideali tal-Gazin li minna għandhom veduta kemm tal-Knisja u kemm tal-iktar parti ċentrali tal-pjazza fejn ikun hemm iktar ħajja u attività speċjalment fil-festa. Pereżempju, 12 ta' Mejju jum San Filip, dan il-jum tas-sew sabiħ. Il-San Filip diħel u ħireġ il-Gazin t'isfel igawdih. Hemm fuq intom postkom għal dik ir-riħa tintempesta. Bir-raġun hawn nisfel tinżlu, ħataraw minn vera jagħmel festa. F'din it-tieni taqbila hemm minkejja doppja għaliex minn barra li jirreferu għall pożizzjoni tal-Gazin. Fiha jiftaħru li l-istillieri biss jafu jagħmlu festa vera, jiġifieri kif suppost. Dan l-aġġettiv vera jidher kemm il-darba fit-taqbiliet oħra, pereżempju il-partitarji nista' vera jew iż-żebbuġin nista' vera. Huwa aġġettiv li jimplika ġenwinità u awtentiċità. Issa, taqbiliet oħra jistgħu jiġġeddu kull sena, jingħadu kull sena jitkellmu fuq l-armar, fuq l-umbrella, l-bandalori, li jintramaw fit-toroq. Pereżempju, settanġ li aħna għamilna li għand l-aqwa artisti qed isiru, mhux bħall-lanġ li sar li għandkom kif armajtuhom telqu jtiru. Din it-taqbila b'mod umoristiku l-qabbil jinkil l-avversarji li tant huma kapaċi jagħmlu xejn li saħansitra lanqas lanġ li sar marmaw kif suppost għaliex telqu jtiru. Issa, barra minn dawn it-taqbiliet li jiġġeddu kull sena hemm oħrajn li jinħolqu għal sena partikolari biss li fiha jkun ġara jew xi avveniment speċjali jew xi żball mill-Gazin rivali. Probabbilment dawn il-fallimenti jew is-suċċessi ikunu marbuta man-nar jew mal-armar. Issa, ħafna drabi jekk ħan nitkellmu kemm fuq xi żballu kemm fuq xi suċċess, x'aktarx ikun sar dik il-ġimgħa tal-festa stess u dan ifisser li min irid joħloq it-taqbila għandu żmien limitat li fih irid joħloqhom dawn it-taqbiliet. Biex itikom idea, l-esibizzjonijiet tan-nar f'Ħażebbuġ San Filip miż-żewġ Gazini jsiru il-ġimgħa u s-sibt. Mbagħad dawn it-taqbiliet jingħadu l-ħadd filgħodu. Allura kemm jekk kien hemm xi suċċess jew kemm jekk kien hemm xi żball, għandhom ġurnata jew tnejn il-partitarji biex jivvintaw it-taqbiliet ħalli jkunu jistgħu jgħiduhom il-ħadd filgħodu mbagħad. Pereżempju, li ma dawwarniex universi li intom parlajtu u aħjar intom lilna ma tajrux, għax l-immurtal ta' xrik il-folot f'lejliet il-festa ma dawwartux. F'din tidher ċara speċjalment fl-aħħar vers fejn hemm f'lejliet il-festa. Dan l-iżball
sar is-sibt flaxija mbagħad sal-ħadd filgħodu kellhom din it-taqbila preparata. Ta' min jgħid ukoll li forsi binkejja jaf din it-taqbila u oħrajn bħala jgħiduha anke s-sena ta' wara biex jibqgħu jaqbdu mal-partitari rivali. Imma mbagħad iktar ma jgħaddi żmien, iktar titlef il-qawwa tagħha t-taqbila ma tibqax daqshekk nigges. Mela, simili ta' dawn hemm ukoll dawk it-taqbiliet li jitrattaw xi rebħa jew falliment il-barra mir-raħal bħal fil-kompetizzjoni tan-nar tal-art l-istir il-Furjana li l-gażini ta' Ħażebbuġ kollha ħadu sehem fiha. L-iktar reċenti kien sentejn ilu fl-2019 meta l-gażin t'isfel rebaħ din il-kompetizzjoni u bla dubju inħolqu it-taqbiliet li referu għaliha. Il-gażin ta' San Giuseppe ukoll kien rebaħ din il-kompetizzjoni u hawnhekk qed nurikom taqbila minn tagħhom. Mill-Furjana nżilna bi 3 onuri, overall, oriġinali u mekanizzat. Issa ċerti u bil-provi aħna champions fin-nar tal-art. Mela, distinzjoni oħra li nitratta fit-teżi hija bejn it-taqbiliet l-antiki u dawk iktar moderni. Mela, fit-taqbiliet moderni hemm element qawwi ta' negattività li joħroġ kemm permezz tat-ton aħrax u pikus, kif ukoll blinkejja u bit-tajjir kontinwu lill-partitari rivali. Mill-banda l-oħra, il-maġġoranza tat-taqbiliet l-antiki ma fihomx tajjir u nkejja, imma għandhom xekta iżjed pożittiva għaliex ma jifukawx wisq fuq il-gażin rivali imma jiċċelebraw lilhom infushom u l-għaqda ta' bejniethom. Issa dan ma jfissirx li fit-taqbiliet l-antiki m'hemm l-ebda referenza għal ta' kontrihom għax il-ħajra li jintimidaw minn dejjem kienet hemm. Imma din il-ħajra kienu aktar jissodisfaw bit-tinbix milli bit-tajjir. Pereżempju, f'dawn is-żewġ taqbiliet antiki li inħolqu fuq l-istess struttura tranja popolari lanċa ġejja u oħra sejra, l-istillieri jimxu lil Giuseppini billi jgħidulhom li tom ħażin jew jirriferu għalihom bħala xkupi li x'aktarx hija deskrizzjoni li timplika krua li qiegħda f'kuntrast ma' sbuħija tal-partitarji ta' San Filip. Għandek dajsa ġejja u oħra sejra mill-Katambu għal-Gażin, San Giuseppe bil-pipa fħalqu, Giuseppini bħas ħażin. Dajsa ġejja bil-lampuki u tal-ajkla kollha xkupi. Dajsa ġejja bit-tuffieħ u ta' San Filip kollha sbieħ. Kif qed taraw ishom taqbiliet iktar innoċenti. Issa, ta' San Filip fl-antik ukoll kienu jiġu majra minn tal-ajkla b'din it-taqbila. Tal-istilla l-ewwel banda minn tal-ajkla mill-ħuqin. Fl-armar l-ajklieri l-aqwa b'nies tas-sena miż-żawdin. Barra minn hekk tal-istilla wkoll kienu spiss jiġu majrin ġejjin tal-patata li iktar tard dan il-frażi iddaħlet f'taqbila li tirrima mal-versi tal-innu tal-banda ta' San Filip. Imma sibt xi eċċezzjonijiet li fihom kien hemm tajjir dirett lil persuni partikolari. L-ewwel waħda kienu jgħiduha tal-gażin ta' San Giuseppe u kienet referenza ċara għad-difett fiżiku tas-sulmast tal-gażin ta' San Filip li kien nieqes mid-dawl meta kienu jgħidulhom il-ħanżira kellha 12 u wieħed għama ma radax. Min-naħa l-oħra l-partitarji tal-istilla ma kinux joqogħdu lura u kienu jwieġbu hekk. Kemm tkun tajba l-insalata meta tkun biż-żejt u l-basal, l-ajkla tola kemm tola saħdejn l-istilla qatt ma tasal. Issa, similarment ta' San Filip kienu ħarġu b'diversi kwartini, jisom taqbiliet li kienu jkantawhom mal-marċ u fiha tintuża kemm il-darba l-frażi ta' sarilu tiegħu żejt li hija tajjira indirizzata lill-President ta' San Giuseppe li kienu idemmawlu għajnejh. U tagħlaq bl-istess tajjira li kienet indirizzata lilhom stess minn ta' San Giuseppe. Ħanaqra l-aħħar waħda biss fejn hemm l-istess referenza. Kellu xewqa għal awielu u defsuha f'tasarilu. Tasarilu ma baqax, il-ħanżira kellha 12 wieħed minnhom ma redax. Hija l-istess tajjira. Mela, it-taqbiliet jintgħażlu wkoll bejn dawk li huma indirizzati lill partitari tal-gażin rivali u dawk li jkunu indirizzati lill partitari tal-istess gażin. Meta t-taqbiliet ikunu indirizzati lill avversarji ta' kontrihom, awtomatikament jitfgħu lir-rivali f'pożizzjoni inferjuri għax
min joħloq it-taqbila ikollu l-poteri li jitkellem dwar dak kollu li jkunu għamlu ħażin tal-għażin ieħor u jindirizzhom. Fl-istess ħin, il-partitari li joħorġu bit-taqbila jkollhom l-opportunità li juru mhux biss ta' kontrihom imma kull min ikun hemm fil-pjazza li huma donhom ma jibżawx jaffaċċjaw lir-rivali tagħhom. Hija sfida serja u mistħajla fl-istess ħin għaliex isir f'kuntest li fih ma tridx tittieħed b'mod letterali. Dan il-kuntest partikolari, ċoe dejjem, il-poter qiegħed f'idejn il-qabbil f'kwalinkwe taqbila u jista' jgħid li jrid u r-rivali ma jistgħu jagħmlu xejn. Eżempju f'dawn iż-żewġ taqbiliet, il-qabbil qed jindirizza direttament lill-partitari tal-għażin l-oħra. Qed tiftaħru bil-banda tagħkom li għamiltu kunċert kbir. Il-verità ħadd ma jmerija li berbaqtu flus iż-żewġin. Intom tgħidu għall-patrun tagħkom illi huwa universali, intom kontu għadkom u tibqgħu leħsen festa mis-sekondarji. Drabi oħra, it-taqbiliet ikunu indirizzati lill-partitari tal-istess għażin. Għalkemm x'aktar xorta waħda jkun hemm referenzi għal għażini ta' kontrihom. B'dawn ir-referenzi għal ta' kontrihom, in-nies ta' mal-marċ iħossuhom superjuri għaliex fil-waqt li jkunu qed jimpikaw mal-avversarji jew jgħiruhom, jafu li jkunu din hemmhekk preżenti fil-pjazza u qed jisimgħu dak kollu li jkun qed jingħad. Il-fatt li r-rivali jkunu preżenti imma f'dan il-każ l-istilliri ma jindirizzawhomx u ma jirrikonoxxux il-preżenza tagħhom, jiġifieri jitkellmu dwarhom imma mhux lilhom, iżid mal-element pikus tat-taqbila u jkompli jsaħħan l-irjus. Pereżempju, kaxkarnihom dak il-beraq, kaxkarnihom bil-kulur, aħjar joqogħdu ftit attenti biex jitalmu l-ballun. It-12 ta' Mejju l-festa tagħna u għaliha dejjem konna puntwali u biex nurruhom kemm inħobbuha, aħna biss ħraqna mortali. Mela, issa ħanitkellem fuq il-pika. Mela, l-ikbar tema u sentiment li nħass mhux biss f'dawn it-taqbiliet, imma fil-festa ġenerali u saħansitra sena sħiħa hija l-pika. Fir-riċerka tiegħi kelli ħafna xi ngħid dwarha tant li ddedikajt kapitlu sħiħ għaliha. Dan huwa sentiment li kif kitbu Falzon u Kassar tagħti tant enerġija lill-festi Maltin. Minkejja l-fama ħażina li għandha, il-fema ġenerali hi li l-pika toffri l-ħatab li jkebbes l-interess fil-festa u donnu mingħajr il-piki jintelef ħafna bil-goss u kollox jibqa' dejjem l-istess. Tantu hekk li Bosiven, antropologu, kiteb fuq l-irħula li kiteb fuq il-festi Maltin fost ħafna xogħlijiet oħrajn, irrefera għal pika bħala neighborhood festa fervor. Il-pika dejjem anqal u timotiva lill-partitari biex ikabbru, isebħu u jippruvaw armar ġdid u dejjem esperimentaw b'affarijiet ġodda. Però fl-istess ħin bil-pika jintilef is-sinifikat tal-festa għaliex il-festa hija qabel xejn avveniment reliġjuż li jiċċelebra l-qaddis u mhux kompetizzjoni dwar min għandu l-aħjar nar, armar marċ u l-iktar nies mal-marċ. Issa, il-pika fil-festa tinsab bejn il-każini tal-banda li huma rivali ta' xulxin u tammanifesta ruħha f'kull qasam tal-għażin, l-armar, in-nar, il-banda, l-briju, l-att ta' nies. Ma dawn hemm ukoll kwistjonijiet li ġeneralment ma tantx jingħataw importanza bħal attivitajiet ta' matul is-sena, ikliet u proġetti li jkun għaddej bih il-għażin matul is-sena. Il-pika tista' tintwera b'diversi modi, imma l-iktar wieħed li jfissirha b'mod prominenti u dirett u dak tat-taqbiliet tal-marċi. Issa, madħul tal-internet fis-snin design tas-seklu 20, il-pika sabet posta wkoll fuq is-siti soċjali li fuqhom il-partitarji mill-għażin jgħaddu botti sottili li ta' kontrihom. Il-pika jistgħu jfissruha b'xi ritratt tas-suċċessi tagħhom jew tal-fallimenti tal-oħrajn f'xi attività jew oħra. F'dawn l-aħħar 10 snin saret ukoll tradizzjoni f'bosta rħula u anke bħaż-żebbuġ li wara wieħed mill-marġi ta' post il-ġimgħa jintwera filmat fil-pjazza magħruf fil-feature u li dan ukoll jagħti lok għall-pika. Mela, il-pika f'ħaż-żebbuġ ilha żmien twil
Madankollu matul is-snin varjat xi ftit. Skont l-anzjani li ddiskutejt magħhom, meta l-festa kienet għadha fl-istadji bikrin tagħha, kien hemm il-pika kienet aktar marra ħal-ġar ta' ħal-qormi. Issa, jiena nitkellem ma' żewġ membri mill-Kumitat Ċentrali tal-Gazin Tisfel qaluli li hemm numru ta' stejjer li jixdu din ir-relazzjoni ta' kompetizzjoni u pika bejn iż-żewġin u l-qriema. Imma x'iktarx l-iktar storja li baqgħet magħrufa sal-lum il-ġurnata hija meta bħala tpattija għal li kienu diġà għamlu l-qriema liż-żewġin. Iż-żewġin qabdu lil wieħed qormi u tefgħu ġobir u ma kienu se jtellgħu qabel ma jgħid Viva San Filip. Ġielu jgħid Viva San Filip. Naturalment, il-qormi bil-fors kellu jgħidha, imma wara li qala minn taħt l-sien qal laxxita nirritek. U din hija storja li tirriflet li turi l-pika li kien hemm. Issa hemm ukoll bosta taqbiliet li llum m'għadhom x'intqalu li juru din il-pika bejn iż-żewġ irħula. Pereżempju, San Filip kemm hu iswed, San Pupulju kemm hu xieħ, Viva Ġorġi tagħna kemm hu aħmar u sabiħ. Issa, taqbil oħra li kienu jgħidu l-qriema hija din San Ġorġ tal-Wart u s-Silla, San Filip tal-Ġiżimin, doqqu l-qniepen xejru l-kpiepel l-ikbar festa tal-qormin. Fija jagħmlu referenza għal-Wart u l-Ġiżimin minħabba x-xhur li fihom jiġġelebrati iż-żewġ qaddisin f'April u f'Mejju. Issa, però meta semmejt li din it-taqbila lill-missieri u l-partitarji oħra tal-Gazin Tisfel qaluli li din mhix hekk. U tawni verżjoni oħra ta' din it-taqbila. San Ġorġ tal-Wart tas-Silla, San Filip tal-Ġiżimin, doqqu l-qniepen xiddu l-kpiepel l-ikbar festa taż-żewġin. Issa, din mhijiex sempliċement varjanti tal-verżjoni tal-ewwel waħda. Din tippreżenta perspettiva opposta. L-istess formula qed tintuża bħalma jiġri kemm il-darba ġifieri biex taqti l-bżonnijiet ta' każini differenti. Mela, skont ma qaluli, l-ewwel żewġ versi għandhom xi ħta pikuża jew inkejjuża billi b'mod sottili jikkumparaw liż-żewġ patruni. Il-frażi il-Wart tas-Silla li tirreferi għal ta' San Ġorġ tintuża biex jissuġġerixxu li kemm il-qaddis u kemm il-festa tal-qriema huma ordinarji. U bla valur għaliex il-Wart tas-Silla hija fjura komuni peress li s-Silla hija l-alf tal-bejjem. Min-naħa l-oħra, meta jirreferu għal San Filip bħala tal-Ġiżimin li hija meqjusa bħala fjura delikata u magħrufa r-riħa tagħha qed jimplikaw li l-festa tagħhom hija ta' kwalità ogħla jew iżjed prestiġjuża. Fl-aħħar vers il-pika mhijiex biss meqriema ma' ukoll mal-Ġuseppini ta' Żebbuġ għaliex jirreferu għall-festa ta' San Filip bħala l-ikbar, aġġettiv li kemm il-darba jidher koerenti mat-tajjeb u mal-aqwa. Issa, l-aħħar taqbila pikuża bejn il-qriema u Żebbuġin li sibt kienet tingħad madwar 80 sena ilu li fiha l-pika hija bbażata fuq it-temp b'nazzi mixtieq mill-qriema għall-festa tagħhom li awtomatikament iservi bħala inkejja żebbuġin li x'aktarx xtaqu li jkun ilhom il-maltemp. U Glarjus Martri ta' Kristu tanna l-koll missier ħanin, ibatilna jumejn b'nazzi ħalli ninku liż-żebbuġin. Relazzjoni oħra pekuża u antika hija bejn il-partitarji ta' San Filip u dawk ta' San Ġusepp. Il-Gazin Tisfel iħobb ifakkar lil ta' San Filip li il-festa ta' titular il-patrun huwa San Filip. U mhuwiex San Ġusepp. Issa, għalkemm ta' San Ġusepp jimpikaw lura bl-idea li San Ġusepp huwa l-patrun universali. Però din ma xekkilx il-partitarji tal-Istilla imma tkompli tħaddarhom fis-sens li tkompli timmotivhom biex joħorġu b'taqbiliet b'fatt li qatt ma jista' jinbidel li fl-aħħar mill-aħħar iż-żewġin kollha jitgħamlu taħt San Filip, pereżempju din. Ġa għaddiet sena oħra u għall-festa ninsabu ħerqanin u li mamdin taħt San Filip aħna nħossuna ferm gburin. L-aqda Gazin banda San Filip, il-festa spinta kbira dejjem tagħta għax l-Knisja tar-raħal tagħna li San Filip biss iddedikata. Mela, l-ikbar kwistjoni li għadha twassal għall-pika u t-tajjir hija ta' min l-ewwel banda bejn dawn iż-żewġ Gazini. Mela, hemm ħafna taqbiliet li jirreferu għal din il-pika, pereżempju dawn it-tnejn.
li huma mill-Gazin t'isfel. Isem il-patrun nġibu u dan aħna ferm gburin, mhux fir-raħal imma f'Malta l-ewwel banda magħrufin. L-ewwel banda f'Malta tagħna u b'unur isem San Filip dejjem ġabet. Twaqfet minn Filippu Gallia u fama kbira ma' Malta ħadet. Issa, imbagħad sintendi hemm ukoll taqbiliet li jirriferu għal din l-istess pika imma min-naħa tal-Gazin ta' San Giuseppe. Udu paċenzja x'dan ta' fuq, weġġet u ġennet lil ħafna mħuħ, fatti iswed fuq l-abjad miktubin tagħna l-ewwel banda tal-Maltin. Kif qed taraw kważi tad-daħk għaliex jekk ma tkunx taf min kidibha mit-taqbiliet, ma tkunx taf min ħareġ bihom għax jistgħu jgħiduhom iż-żewġ Gazini, speċjalment l-ewwel waħda u t-tielet waħda. Issa, taqbil oħra pikuża li iqablu fil-festa ta' San Filip u jindirizzaw lil ta' San Giuseppe hija din. Minn fuq il-bankina tiġu tinkuna, imma aħna nies matura. Iġġu tasal il-festa tagħkom ħalli mmorru villeġġjatura. Il-qofol ta' din it-taqbila jintlaħaq fl-aħħar vers meta ta' San Filip jinkbu lil ta' San Giuseppe li fil-festa tagħhom li tiġi ċelebrata fl-eqgħet ta' sajf Lulju, il-pjazza tkun vojta għaliex kulħadd immur villeġġjatura. Dan il-vers iridu iwasslu l-idea li l-festa tagħhom mhijiex importanti tant li ħadd ma jibqa' raħal. Issa, l-iktar pika reċenti hija bejn il-Gazin t'isfel u l-Gazin ta' fuq għaliex il-Gazin ta' fuq huwa l-iktar wieħed reċenti l-inbena. U l-istess il-pika tinferex fuq l-oqsma tal-Gazin, l-Ammontanis, l-Armar, il-Banda, eccetera. Issa dawn huma żewġ taqbiliet mill-Gazin t'isfel għall-Gazin ta' fuq. Likom ta' fuq ngħidulkom illi aħna klassi għalina u intom seddumu omorkom għar-riħa tal-latrina. Li u tagħna tagħmluh tagħkom, aħna tagħkom m'għandniex nagħmluh. Mhux vera San Filip tħobbu, għax kontu intom nisraqtuh. Issa, taqbila pikuża indirizzat issa taqbila pikuża indirizzata lill-Gazin t'isfel mill-Gazin ta' fuq hija din. Ħares lejna ħlejju inti laxqa ta' 12 ta' Mejju. Min ma jħobbx 12 ta' Mejju li San Filip ma jħobbux. Issa, il-partitarji tal-Gazin ta' fuq iħobbu jaqbdu wkoll mal-Gazin t'isfel li fejn il-festa ta' San Filip u mal-Gazin ta' fuq li jaħarqu l-irdieden fil-pjazza u għalhekk ta' fuq ħarġu taqbila li fiha nqdew bil-fatt li Gazin t'isfel kien ma jaħraq l-irdieden lejliet il-festa ta' San Publiu l-Furjana u qabdu magħhom li dak kien l-uniku ċans tagħhom li jagħmlu hekk lejliet festa. Biex taħarqu lejliet festa kellkom tmorru l-Furjana għax lejliet San Filip il-ħarqa hija tagħna. Issa, kif spjegajt diġà, dan l-aħħar it-taqbili sabu ruhom ukoll fuq il-mezzi soċjali. Ħafna drabi li l-pika tidher meta bniedem jitfa' ritratt tas-suġġett li jrid jimpika fuq u jakkumpanjah b'xi kumment ironiku jew taqbiliet. Ngħidu aħna f'Ħażebbuġ, pereżempju l-partitarji tal-Gazin t'isfel fi żmien il-festa iduru madwar ir-raħal puxxer li u fuq jitfgħu minjatura tal-istatwa ta' San Filip li eventwalment tittella lotterija u jħabtu bib biex jiġbru l-flus. Il-partitarji rivali kemm il-darba waqgħu mas-suffjett u jqablu kontra dan l-att u biex iwieġbu għal dan. Partitarju stillier ta' ritratt tal-Armar li kienu żansnu f'sena partikolari u ħareġ din it-taqbila. Għajjartuna li bil-puxxer noħorġu. Bekku rejtuna li mill-ħażin mortu għall-ar. Għax bil-puxxer flus niġbru kemm irridu biex nagħmlu dan il-lussu ta' Armar. Dan kien dik taqbila li sibta fil-kummenti. Issa, it-tekniki fit-taqbiliet. Mela, fit-taqbiliet hemm diversi tekniki li għalkemm x'aktarx minn ħoloqhom mhuwiex konxji tagħhom jgħinu sabiex il-pika toħroġ fid-der u l-messaġġ Ingliżi jasal kif mixtieq. L-ewwel teknika prominenti hija l-iperbole li tintrabat mal-kunċett tal-kobor u tas-superlattiv. X'aktarx jintużaw sabiex il-partitarji juru d-dominanza u l-poter fuq ta' kontrihom. Mela qabel xejn iperbole hija figura ta' taħdid li tesaġera apposta biex tisħaq. Dan jidher fil-każ tat-taqbiliet tal-festi għaliex meta l-partitarji jqisu lilhom infushom bħala l-aqwa f'Malta huwa minnu li jkunu tajbin, jkunu jinqalgħu f'dak li jagħmlu.
imma jissaġeraw dan il-punt sabiex jinku lil ta' kontrihom u fl-istess ħin jollu l-moral u jżidu l-motivazzjoni l-partitarji tagħhom. Din hija teknika li sibta fit-taqbiliet mhux biss tas-sebbuġin għaliex naturalment il-partitarji ta' kull raħal jaħsbu l-għażin tagħhom u l-festa tagħhom hija l-aqwa. Pereżempju din it-taqbil għandna eżempju ta' iperbole fit-tielet vers. U proset lil tan-nar tagħna għax dejjem jaħdmu dawn it-tfid kif ġenninna il-Malta kollha malli ħraqna t-tapit qed jasaġeraw li ġennew lil Malta kollha. Eżempju ieħor huwa ta' kontrina ma jistgħux jilħquna u dejjem aħna tagħhom il-kaġun. B'dil ġimgħa niċċelebraw il-festa ta' San Filip, l-ikbar festa tal-istaġun. Issa, sabiex din it-teknika tal-iperbole tkun iżjed effettiva, jintuża ħafna is-superlattiv. Huma marbutin. Huwa wieħed mill-forom sempliċi tal-iperbole. Pereżempju, l-isbaħ l-aqwa u l-ikbar. Kif qed naraw hawnhekk, viva l-aqda tan-nar tagħna dejjem toħroġ bl-aqwa u nur. Issa jiġi stiflaxija u taraw dak il-kulur. Is-superlattiv ma jintużax biss biex jiftaħru, imma anke f'każijiet fejn iridu jmaqdru jew jaqbdu ma ta' kontrihom. Issa fis-superlattiv bil-fors jidher il-kunċett tal-kobor. Il-kobor jitqies parallel mat-tajjeb mal-aqwa u ma' xi ħaġa pożittiva. U dan huwa punt diskuss fil-ktieb li qrajt tal-teżi Metaphors Live By tal-Lakoff u Johnson. Issa, din l-idea li iktar ma jkollok huwa aħjar jemmnu biha l-partitarji tal-festi. U għalhekk kull ma jagħmlu huwa kbir. Biex jimkun ta' kontrihom imbagħad jgħidulhom li huma u dak kollu li jagħmlu pereżempju il-wirja tan-nar tagħhom u l-att tan-nies ta' mal-marġ huwa żgħir. F'dawn iż-żewġ saqbiliet pereżempju tidher din l-idea ta' festa kbira. Għal din festa kbira tagħna kemm inna nippreparaw. Issa kulħadd imur jorqod ħalli għada nżarmaw. Il-festa tagħna kibret ħafna u għaliha żgur ma fadalx nies, għaliex pas-solt fil-pjazza erġajna mlejnija b'eluf ta' nies. Minn barra fil-pika dan il-kobor jidhru wkoll taqbiliet li mhumiex partiġani imma li jfaħru lill-patrun. X'festa kbira għamilnielek biex nuruk kemm inħobbuk, inweduk li s-sena d-dieħla festi kbar nerġgħu intuk. Temminiet ukoll li xi drabi dan il-kunċett jista' jiġi applikat anke f'sens negattiv ngħidu aħna paniku kbir lilkom qabatkom jew lejra għalina qiegħda tikber li huma versi li jċekknu lill-partitarji rivali. Issa sezzjoni oħra fit-teżina tiegħi li ktibt dwarha kienet il-kunċett tal-festa bħala tellieqa. Waqt li kont qed nanalizzhom ħafna taqbiliet kienu jinkludu versi li bihom jħarsu lejn il-festa bħala tellieqa. Din it-tellieqa tidher fil-mod kif il-għażin li joħloq it-taqbila ovvjament ikun qiegħed l-ewwel. U sintendi l-għażin ta' kontri qegħdin l-aħħar qed jaqtaw lura. Pereżempju l-ewwel tnejn tiġu hawn sabiex tinkuna imma lilna ma tinkunix. Tistgħu tingħaqdu tnejn f'daqqax lilna ma tilħqunix. Dejjem tfittixtu li tadduna u issa tliftu kull interess. Mela triq iftħulilna ħajgħaddu l-partitarji tas-suċċess. Din l-idea tidher anke pereżempju fil-festa tal-Karmlu tas-Surrieq. Issa, barra minn dan, fit-taqbiliet kemm il-darba jidher il-kmant li bih jinħass donnu sens ta' nuqqas ta' biża' fil-partitarji tal-għażin. Pereżempju, iż-żebbuġin nista' vera u l-appoġġ lilna dejjem taw tal-għajkla oqgħodu ftit attenti u mal-marċi tal-mukantaw. Sabiex l-effett tal-kmant jew tal-imperattiv joħroġ kif mixtieq, il-qabbil li jkun fuq l-ispalla irid ikun assertiv fi kliemu u waqt li jkollu pjazza sħiħa tħares leh irid jidher konfidenti f'dak li qed jgħid. Issa din ħanrobota mis-sezzjoni li jmiss fejn ħanitratta l-ġestwalità. Mela. Minkejja natura differenti tat-taqbiliet ta' quddiem il-vara u ta' mal-marċ, ħaġa komuni li torbothom flimkien hija l-ġestwalità. Dan it-terminu jirreferi għal movimenti ġeneralment bl-idejn li l-kellim jagħmel u li jitkellem. Il-ġestwalità mhijiex marbuta ma' xi kuntest partikolari, tidher fuq il-palk meta jitkellmu l-atturi
u ma tagħmel xi diskors xi ħadd, imma tidher ukoll jekk mhux iktar fil-ħajja ta' kuljum għaliex in-nies jużaw dawn il-movimenti biex jesprimu ruhom u jitrasmettu mhux biss ħsibijiet imma anki sentimenti. Huma ġesti li joħorġu b'mod naturali u li jiġbdu iżjed l-attenzjoni meta jintużaw minn kelliem li qed jindirizza lill-udjenza kbira bħal fil-festi. Il-ġestwalità tidher b'saħħa fil-marċi waqt li jingħadu t-taqbiliet għaliex dawn huma momenti ta' turija pubblika, ta' fedeltà u ta' passjoni. Il-ġesti jistgħu jitqiesu bħala tip ta' forza li tgħin lil dak li jkun iwassal il-messaġġ tiegħu b'mod li jinftiem iżjed ċar minn kulħadd. Mela fil-festa ta' San Filip kif tirrispjegajt il-qabbil jitla' fuq l-ispalla u waqt li l-folla tħares leħ lejn il-qabbil u jkun qed iħares lejn waħda minn żewġ direzzjonijiet possibbli. Mela, meta jħares lejn il-għażin rivali u li jew nkella lejn il-partitari rivali li jkunu fil-marċ, it-taqbil x'aktarx ikun negattiv u ta' tajjir. U jqabbel is-sebba l-werrej jippuntaħ lejn il-għażin ieħor jew nkella jxejjer jew iċaqlaq idejh jew idu jew idejh it-tnejn biex bħalli kieku jkeċċi lill-avversarji qisu qed ibegħdhom jew jibgħathom lemm. Sabiex l-attitudni ta' awtorità u superjorità tintensifika, il-qabbil jagħmel kuntatt bl-għajnejn mal-avversarji li jkunu qegħdin jaraw il-marċ faċċata u bekk kull min ikun fil-pjazza jista' jaraf mal-ewwel il min qed jindirizza fit-taqbila tiegħu. Issa dawn flimkien mal-espressjoni ta' wiċċ il-qabbil ikun biżżejjed biex jimbarazza lir-rivali. U naturalment ir-ritmu ta' dawn il-ġesti jirrifletti r-ritmu tat-taqbila għalhekk il-mossi ma jsirux bil-ħeffa imma b'ritmu iktar kalm u għalhekk ikunu iktar effettivi. Min-naħa l-oħra meta taqbila tkun waħda ta' tifħir lejn il-patrun jew dwar xi suċċessi tal-għażin, il-qabbil iħares lejn il-għażin li appartjeni għalih u jiftaħ dirgħ beraħ donnu biex juri l-apprezzament tiegħu. Il-fatt li l-qabbil quddiem folla nies jiftaħ idejh u jollihom juri li hu jara fiċ-ċokon tiegħu ħin il-patrun li hu devot tiegħu u donnu jissuġġerixxi li ħdieħ huwa m'għandu l-ebda poter u għalhekk ma jista' jagħmel xejn għajr li jfaħru u jirringrazzjah. Barra minn hekk, id-direzzjoni l fuq timplika wkoll it-twemmin tal-qabbil li jemmen li l-patrun qiegħed iħarishom minn fuq mis-sekka tal-ġenna biex ngħidu hekk. Issa, mela la din it-taħtita hija parti mill-proġett ta' tradizzjoni orali biex xieraq li fl-aħħar niddiskuti ftit dwar kif dawn it-taqbiliet jitlu f'dan il-qasam. Dan il-punt qajjimtu fit-tesi tiegħi għaliex fil-bidu ma kellix dubju ġifieri li dawn it-taqbiliet huma parti mit-tradizzjoni orali. It-taqbiliet jingħadu oralment dim il-folla, jgħaddu minn ġenerazzjoni għal oħra, speċjalment dawk l-antiki li qalwhom li l-anzjani li baqgħu jiftakruhom. U barra minn hekk il-biċċa kbira tan-nies li joħorġu bihom huma komuni. U dawn huma kollha karatteristiċi importanti ta' tradizzjoni orali li semmi Ruth Finnegan. Hija tgħid ukoll li ħafna drabi ikun fihom l-aspett performattiv u l-ġestwalità li għadni kif niddiskuti. Però tgħid ukoll li tradizzjoni orali hija marbuta ma' komunità iktar ma' individwi jew grupp. Issa fil-każ ta' ħażebbuġ, it-taqbiriet ma jinħolqux minn gruppi imma minn individwi. Għalkemm il-proċess ta' ħolqien ivarja minn raħal għal ieħor. Issa, madankollu, peress li dawn jingħadu waqt il-marċ u ġieli fl-aħħar żewġ versi iqabbluhom il-kumplament tan-nies li jkun hemm mal-marċ, dan is-sens ta' komunità xorta joħroġ. Barra l-fatt li fil-ħu l-oħra pereżempju l-imqabba joħolquhom fi grupp it-taqbiliet. Finnegan tgħid ukoll li s-siltiet li jagħmlu parti mit-tradizzjoni orali ma jinkitbux. Issa jien dawn it-taqbiliet il-maġġoranza tagħhom ksibthom bil-miktub, kienu miktubin, pereżempju li għaddi li Jonathan Ġus kienu kollha miktubin, kollha jiktibhom qabel ma jgħidhom. U għalhekk hawn bdiet tidħol l-inċertezza ta' jekk it-taqbiliet humiex vera mill-qasam ta' din it-tradizzjoni orali jew le. Imma hemm studjużi oħra internazzjonali ewlenin ta' tradizzjoni orali li jsostnu li l-biċċa kbira tat-taqbiliet jinkitbu qabel jew wara ma jingħadu u għalhekk kif sibt anke jien fir-riċerka tiegħi hemm rabta kważi naturali bejn il-kitba
u l-oralità u ma tantx tista' tifridhom. Il-kitba sservi ta' għodda mnemonika u bis-saħħa tagħha jibqgħu jeżistu dawn it-tradizzjonijiet orali qodma. Għalhekk fl-aħħar mill-aħħar nista' ngħidu li t-taqbiliet huma parti minn tradizzjoni orali. U hija tradizzjoni li għadha ħajja u s'issa m'hemmx x'jindika li ħajfu jinħolqu. Issa x'jista' jsir? It-teżina tiegħi qed timla xi ftit mill-vojt imma xorta hemm ħafna għad hemm lok għal aktar riċerka f'dan il-qasam. Bħalissa kif spjega fil-bidu Professor Grima hemm il-proġett immexxi minn Dr. Alex Bella Gregory fejn qed jiġbru t-taqbiliet tal-festi, imma pereżempju jista' jsir ukoll teżijiet marbuta mat-taqbiliet fejn pereżempju janalizzaw it-taqbiliet ta' festi ta' xi belt jew xi raħal partikolari, pereżempju teżi bħalma għamilt jien imma tkun iffukata fuq ħal-qormi pereżempju. Jista' jsir ukoll xogħol ta' paragun pereżempju bejn l-innijiet tal-festi u t-taqbiliet u jaraw id-differenzi u x-xebħ li hemm bejniethom. Dak kollox, dak kollu li kelli ngħid, grazzi tal-attenzjoni u nispera li jogħġbitkom it-taħdita. Proset Martina. Grazzi. Proset Martina, ma nafx hemm xi mistoqsijiet minn naħa tal- Jekk hawn xi mistoqsijiet tistgħu kemm tneħħuh minn mute u titkellmu ma' Martina. Nista' nsaqsi xi ħaġa l-Martina. Mela. Skużawni il-kamera ma taħdimx. Vera ħadd gost nismagħha proset Grazzi. il-prezentazzjoni konċiża u dettaljata fl-istess ħin. Xtaqt insaqsi, jekk huma semmit li individwu jibda jagħmel taqbiliet. Jekk da, pereżempju fin-nar jaħdmu bħala tim. Jekk anke fin-nar jew fl-armar jagħmelhomx individwu jew jaqbdux lilu jew inkella jkunu jishom dak il-ħin tkun xi ħaġa spontanja waqt il-marċ. Ifhem kif qed barra milli sibt jiena u milli staqsejt it-taqbiliet tal-Gasin Tisfel speċjalment l-iktar li naf fuqhom. Iktar jinħolqu minn persuna wieħed. Ikun id-dar pereżempju jaħseb fuq taqbila u jiktibha. Però kif qed ukoll ġieli qabel il-marċ jew waqt il-marċ ikun hemm 2 jew 3 li jaħsbu f'taqbila dak il-ħin stess u jqabluha. Jista' jkun ukoll kif qed tgħid inti li pereżempju jkunu tan-nar bejniethom forsi joħolqu xi taqbila huma. Però għall-inqas sa fejn naf jiena l-iktar taqbiliet li nisimgħu fil-marċ ta' San Filip jinħolqu minn individwu ġeneralment. Hello? Hello. Robert Ingwane, skużawni għax jien mhux il-kamera bil-ħsara għandi ma qasbis għandi. Hello. L-ewwel net prosit Martina, Grazzi. vera xi ħaġa sabiħa u dan. Ħaġa sabiħa inti semmejt ħafna l-ġestwalità. Ija. Għandek ukoll it-tonalità. U żgur. Li tingħad biha taqbila b'dak it-temp li ħafna drabi minn ikollu ċertu esperjenzi u ta' sena wara sena li jgħidhom joħroġa tinftija miktar ġo dak għax inti tinsiex kollox bil-vuċi ġo pjazza nies kulħadd jitkellem. Mela t-tonalità u l-mod kif joħroġa b'dak irid jagħtu jwerzaq kważi dak li jkun u jibqa' ċar hija kapaċità kbira biex jippronunzja tajjeb il-kliem u t-taqbila tiġi tinftiem. Eżatt, jagħmel parti mill-aspett performattiv tat-taqbila mhux il-ġestibli dejn biss. Li minna nfisha hija kapaċità u sena kważi għax hekk inqisha jien jiġifieri min jgħid taqbilaw imma min jippronunzjahom vera tajjeb u li jinftehmu hawn ħafna inqas. Eżatt, il-vuċi titproġetta u titwassala ma' pjazza sħiħa.
Uħut minnom daw sal-axħar tal-ġimgħa ma jkunux qed jitkellmu. Eżatt, eżatt. Prosit, prosit ħafna. Martina, inti fit-teżi ddiskutejt ukoll il-kwistjoni ta' għaliex jew jekk ikunx hemm nisa wkoll. Ma nafx tixtieq tgħid ħaġa fuq hekk ukoll. Fit-teżi għax jiena qed li l-maġġoranza jkunu rġiel, però fit-teżi semmejta ftit din, pereżempju każin ta' fuq, ġieli jkun hemm nisa li jqablu. Però anke fil-każin t'isfel ġieli kien hemm rari drabi mara li tqabbel, però pereżempju fil-każ tal-każin t'isfel li nista' nitkellem iktar dwaru. Skont missieri il-mara li kienet tqabbel, it-tfajla, kibret jisa ż-żewġa tal-lura ma tantx jisu qiset li taqbeliet fil-Marċ mhux ma baqax daqshekk posta biex tqabbel. Bekk iktar marbut mal-irġiel. Barra minn hekk il-gazin anka tmur x'in tmur iktar ikun hemm irġiel u aktar sinonimu mal-irġiel għalkemm dan l-aħħar snin ovvjament stidu n-nisa. Imma però jisu xorta baqa' dik ir-rabta tal-gazin mal-irġiel. Eżatt. Martina, proset ħafna, kienet interessanti immens. U għalkemm rajta jiġifieri kienet interessanti nerġa' nisma' dwarha wkoll. Forsi li jolqotni f'dil ħaġa li inti għandek naturalment għandek forma li dejjem qisu sa ċertu punt trid tinżamm dik il-forma x'hekk ma tieħux il-forma tat-taqbila jew il-ġestwalità normali li hija marbuta mat-taqbiliet maħniex ħan irkonoxxuha bħala taqbila, madankollu f'dik il-forma hemm ħafna lokal kreattività, anzi, speċjalment turi kemm inti tajjeb skont kemm tkun kreattiv f'dak li qed tagħmel. Jiġifieri hemm dik il-logħba interessanti bejn jisu l-kreattività, ma fl-istess ħin it-tradizzjoni u l-forma li jisu b'xi mod trid tinżamm hemmhekk. Li forsi xtaqt inkun naf iktar hija dawn in-nies li inti kif qed tgħid inti speċjala inti taf il-festa u r-raħal taf pereżempju taqbili tant min jkunu jew min jieħu dak l-irwol. Kif jidħlu fih dak l-irwol? Jiġifieri hija xi ħaġa li tidħol jisu b'mod spontanju mbagħad biżmien tiġi jisu kważi użanza li hija dik il-persuna? Ifhem, jiena il-festa li nqas ta' Samafila b'Gazin t'isfel dejjem niftakar li dan il-persuna l-iktar li qabel, mhux hu biss, però l-iktar meta naħseb it-taqbiliet fih niftakar. Però ifhem tkun ġo fik li tqabbel, hawn min li jqabbel u ma jitlax qabbel għax ikun jisti pereżempju u jgħaddihom lilu. Però fil-verità mhijiex limitata għal-persuna waħda min irid nista' naqbad jien irid naqbad niffinta taqbila u nqabbilha. Però trid tkun bniedem ma tistħix l-ewwel nies, il-ħuġ tkun twassal, fimt? Issa jekk isem fil-festa mhux kifetlek mhux hu biss jaqbel ikun hemm ħafna oħrajn fil-video li urejtkom mhux il-Jonathan Aġus li kan it-taqbiliet kien. Ġifri hemm ħafna min qabbel, però jista' xorta jkun hemm bniedem dejjem relatat ma' taqbiliet speċi. Issa kif daħal għalija ma nafx ngħidlek, però huwa akkanit ħafna tal-festa, akkanit ħafna tal-armar, u forsi tkun ġo fieħu ikollok il-muża u taqbad u ma jistgħix eżatt. U hija xi ħaġa li hemm nies ġodda li qegħdin jieħduha jiġifieri hemm kontinwità ta' din it-tradizzjoni kif tara l-futur tagħha. Ifhem, nittama li din ma taqafx miegħu fimt li ħajkun hemm nies oħrajn, però ġieli jkun hemm xi żgħażagħ li jqablu, però mhux daqshekk frekwenti daqsu, forsi jkunu għadhom ġodda fil-gazin u għadhom mhux kompetenti daqshekk. Fimt? Qabli iktar ma jgħaddi żmien jekk xi darba jkollna festa oħra iqablu huma wkoll. Okay, grazzi.
Nista' nistaqsi, jekk jogħġbok, Janika. Iva. Mela, Grazzi ħafna, hemm proċess tas-sew Martina, kemm tar-riċerka kif ukoll tal-preżentazzjoni. Ħadd pjaċir nisimgħek, stajjina fil-festival nifhem propju xejn, forsi iktar ħadd pjaċir nitaqlem għalhekk, jiġifieri jekk mort ħamsa f'kollox f'postijiet differenti ħafna. Hemm festa li mmur kull sena li hija tal-Furjana, ta' San Pupulju, ma l-pija ġuri ma naf kważi xejn. Li tinsaqsi, waħda forsi minħabba l-ignoranza tiegħi kemm hu mifrux dal-fenomenu, dan huwa mifrux fil-verenti fukajt fuq taħ Żebbuġ, imma milli naf huwa mifrux fil-festi kważi kollha jew huwa biss f'ċertu naħat ta' Malta. mela, fil-bidu Professor Grimas tratta xi ftit dan, peress hemm il-proġett ta' Dr. Alex Vella Gregory u skont kif qal Professor Grima, jekk fimtu sew, iktar it-taqbilik iktar jingħadu lejn is-Sawt u x'hekk. Hemm minqas min iqabbel fin-naħa ta' fuq ta' Malta, Eżatt. speċifikament il-Mellieħa, Michael Degwara kienet isemmi il-Mosta wkoll ma jafx b'eżempju ta' taqbil. F'Għawdex jidher li daħal dan l-aħħar minħabba l-influenza ta' Malta u jidher ukoll li hemm xi postijiet oħrajn finna jekk niftakar sew b'Żebbuġa pereżempju ma jidhirx li hemm tradizzjoni. Jiġifieri Josef mhux ma' Malta kollha fil-verità. Mhux ma' Malta kollha, hemm postijiet fejn hu pereżempju madwar il-port, imma mhux biss naturalment għax ħal-Ormi, ħaż-Żebbuġ huwa komuni ħafna smajna l-rendi l-imqabba. Dawn huma postijiet fejn huwa popolari ħafna it-tqabbil. Imma mhux kullum kien. Grazzi, u li tistaqsi wkoll semmejta ftit għattina li milli nafu aktarx minn qabel il-gwerra ma u semmejta anke xi kitba li tistaqsi ma kemm hu l-eqdem li għandna rekordjati viżwalment jew almenu bl-awdjo da, u ġifieri festa mhux li mbagħad jaqrahom mhux li xi ħadd jaqra taqbilt li nafu li nkitbu żmien ilu, ma li fil-verità ġew irrekordjati fl-antik. Għandkom idea kemm immorru lura? Naħseb li dik xi ħaġa li naħseb dik xi ħaġa li se jkollu jistabbilija l-proġett ta' Alex li qed iħares b'mod iktar komprensiv speċi lej semmejt qabel għax kont qed nirrepeti dak xi ħaġa li qal Alex fit-taħdita tiegħu ta' Diċembru. Illi hu diġà għandu mal-1100 taqbila u hemm ukoll din il-ħarsa storika lejn it-taqbiliet. Li rrid tinsemmi ma nafx tafux bih fuq YouTube hemm dokumentarju Awstraljan fuq Malta mill-1968. Daffoka fuq ġimgħa f'Ħalluqa, dokumentarju vera affaxxinanti, ma sar apposta jibda fil-ġimgħa tal-bidu tal-festa u jalaq propju bil-festa u fl-aħħar 6 minuti hemm filmati tal-festa u hemm xi ftit taqbiliet ukoll. Iva, vera sabiħ dak. Jismu St. Andrews xi ħaġa. The two trumpets of St. Andrews. Eżatt. U hemm xi ftit taqbiliet lejn l-aħħar u għamluhom bis-sottotitli bl-Ingliż. Iva. Grazzi ħafna dak kollox, grazzi u proċess tas-sew Martina. Grazzi. U Martina, semmejta jiena fil-bidu, tista' tgħid xi ħaġa żgħira fuq il-festa li tixbaħha speċi fi Sqallija? Mela paġġira jkun hemm il-festa jiċċelebraw il-patrun San Filip ukoll, però mill-li sibtijena mill-intervista li għamilt lil wieħed minn hemmhekk ma m'għandhomx id-drawwa ta' taqbiliet. Għandhom id-drawwa ta' jisum frażijiet osra, bħal pereżempju kieku Malta ngħidu Viva San Filip, imma bil-mod tagħhom bit-Taljan s'intendi. U differenza, issa li m'għandix taqsam messaġġ mat-taqbiliet, differenza kbira bejn ta' Malta u tal-Aġġira, jisom tal-Aġġira aktar devoti iktar lejn il-patrun. Ħażebbuġ, ovvjament hawn devoti ta' San Filip, imma ikunu ftit, fimt,
mhux kulħadd, mhux kull min ikun hemm il-marċ huwa daqshekk devot ta' San Filip, ġira aktar hemm dik il-devozzjoni lejn il-patrun. Reliġjuż, iktar devozzjoni Reliġjużi iktar, reliġjuża. eżatt. Ma nafx hemm xi mistoqsijiet tal-aħħar. Tajjeb, mela, grazzi u proset ħafna Martina ta' din it-taħdita interessanti. Qabel ma nagħlqu nixtieq nirringrazzja lill koordinaturi ta' dan il-proġett ta' riċerka, lill-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol, lill-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu Rita Saliba, Giusy Gatt, Michael Degwara u Daniel Bezzina. Nirringrazzja wkoll il-Klabb Kodba Maltin li qed jagħti 25 euro f'kodba lil kelliema li jkollna bħala parti minn dan il-proġett u l-Fondi ta' Riċerka tal-Università ta' Malta. It-taħdita li jmissija ta' Elix Camilleri dwar ix-xtut tal-Majistral Tawdex u toponomastika se ssir nhar it-tlieta 16 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija fuq Zoom. Għal aktar tarif hemm l-avveniment ukoll fuq il-paġna ta' Facebook Tradizzjoni Orali. Grazzi ħafna. Grazzi. Proset tassew Martina, verament proset. U grazzi Annika tal-koordinazzjoni kollha. Grazzi. Grazzi, proset Martina. Grazzi. Grazzi, proset.